Jessica Mikallef it-tfajla ta' 22 sena li tilfet ħajjita traġikament nhar it-19 ta' Marzu f'inċident bil-karozza fl-Imġar wara żmien ta' servizz fis-St. John Rescue Corp ingħatat rikonoxximent għall-ħidma tagħha. Il-familjari ta' Jessica attendew għall-attività organizzata mis-St. John Rescue Corps fejn hemmhekk ingħatat tislima xierqa lil din il-volontira minn kollegi u ħbieb. Kienet Jessica stess, Doris Mikallef, li ridet taqsam ma' kulħadd li mħabba li kellha din il-volontira għax-xogħol tagħha fis-St. John Rescue Corp. U St. John kollox għalija. Naħseb li ħajjita ġieli kienet tgħidli kont ngħidu li ġajt sejra kienet tgħidli dak ix-xogħol għal ħares ma nagħmluh aħna ma. Jessica qalet li din l-attività kienet emozjonanti ħafna għalihom. Fisser ħafna u bħala tifkira u x-xogħol li kienet tagħmlu ħafna għall-qalba. U nżommu tifkira tagħha li inqas mhux qiegħda hawn. Tkellmet ukoll it-sija ta' Jessica li rrakkuntat kif nibtet l-imħabba lejn il-volontarjat. Però kont hawnhekk daqs 20 sena ilu bqajt in contact u iltaqat ma' nies hawnhekk u ġobha u dik tiġi u kif jgħidu il-frotta ma taqax il-bot mis-siġra. Iżda f'din l-attività ingħataw premju diversi volontira oħra li ddistingwew ruhom fosthom Edward Midolo li ngħata l-ġieħ wara approvazzjoni mir-Reġina Elizabetta II. Peress li bħala membru ili qisu 15-il sena hawnhekk u għamilt ċertu xogħol varju u ta' ċertu tip. Il-Kunsill ta' St. John ħass li kellu jinnomina lili barra minn Malta biex nissieħeb fil-membru tal-Ordni ta' San Juan u ir-Reġina tal-Ingilterra aċċettat u ħarġet il-recognition.